L-avukat Peter Fenek huwa qrib ħafna tal-Partit Nazzjonalista u b'mod partikolari tal-Kap Nazzjonalista Simon Buzuttil. Peter Fenek tal-appoċ għawit lil Simon Buzuttil biex kun kap tal-Partit Nazzjonalista u kien fost dawk li provaw it l-ħtija ta' Buzuttil fit-telfa tal-Partit Nazzjonalista fl aħħar elezzjoni ġenerali. Iktar minn ek Simon Buzutil u Peter Fenek kienu għal 13 sena sħaħ bejn l-1997 u l-2010 -20 sħab fid ditta legali ganadu għan semmud advocates li taħt gvernijiet nazjonalisti inna biktar minn 200.000 euro f-kontratti anke permezz ta' direct orders. One News jista jizvela dettalji dwar il-ħlasijiet li s professjonali ta' Simon Buzutil inna minn gvernijiet nazjonalisti wara l-inħatar f-diversi bordijiet. Bejn frar 2002 u ul l-Ulju 2005, Peter Fenek poġġa membru fil-bord tal-Fondazzjoni għall l-tada fejn tħallas mal-10.000 Kien ukoll ċermen ta' Teatru Manuel fejn fuq erba' snin tħallas iktar minn 26.000 euro. L-ikbar ħlasijiet iżdajna tawlu bħala ċermen ta' dar il-Mediterran l konferenzi Kariga li dam jokkup għal 15-il sena u fejn il-ħlas li nata zdit bħames darbit matul dawn is-snin minn 2800 euro għal 14.000 Kollox bħala ċermen ta' Dar il-Mediterran għal-konferenzi, is professjonali ta' Simon Buzuttil tħallas iktar minn 163.000 euro. Peter Fenek kienu koll u għadu sallum jirrapprezenta l-Partit Nazjonalista fuq l-autorità ta' xandir. Fenek inħatara l ewwel darba fuq l-autorità mill-Partit Nazjonalista fjannar 2011. Simon Buzuttil aktar kmieni din is-sena jirġek konfermaħ għas-snin li -ġeyin. Mill-autorità ta' xandir Fenek se jkun irċiva 42.000 euro oħra, waqt li jħu kol bxejn servizz ta' cable television, set ta' televizjoni u DVD player, u titħallas lu kol assigurazzjoni ta' s-saxa għalieħ u għal-maratijaw. Aparti dan Mart Peter Fenek, Roberta Messina, kienet mażula l-snin sħaħ minn gvernijiet nazjonalisti bħala ċer persin tal-autorità s saħħa u s-sigurta' fuq il-posta xol biħlas ta' 14.000 euro oħra fis sena